Il-frontliners li ilhom jaħdmu qatih sabiex il-poplu Malti Wawċi jkun salvagwardjat minn din il-pandemija li ilu jħabbat wiċċu magħha aktar minn 12-il xahar jinsabu taħt pressjoni qawwija. Mod partikolari dawk li jaħdmu fid-Dipartiment tal-Contact Tracing kif inevitabilment aktar ma jiżdiedu l-każi il fuq minn 4,000 każ ġdid matul dan ix-xahar biss aktar qed jiżdied il-pis fuq dawn il-ħaddiema. Bil-konsegwenza illi qed jiġi rapportat li dan il-proċess waqa' lura b'numru ta' ġranet. Madankollu tnejn filgħodu, il-Ministru José Herrera konferma ma' Net News li l-Kabinett għadu ma ddiskutix dan il-kollas fil-contact tracing. Jiġi rapportat li l-contact tracing qed idum 9 ijiem mingħajr ma neħ il-mertu lill-frontliners. Dik hija domanda pjuttost teknika li tiżorbita dekasteru tiegħi. Mhix ħaġa li għadna ddiskutejnija, ma minix f'pożizzjoni li nirrispondi. Wara nżida qawwija ta' każi ġodda ta' COVID-19 anke kawża l-firxa lokali tal-varjant Ingliż fl-aħħar jiem infetħet is-sitt ITU biex ilaħqu mad-domanda tal-pazjenti li qed jiġu rikoverati u sal-ġimgħa il-Professur Charmin Gawċi qalet li kien hemm il fuq minn 240 persuna jingħataw il-kura fl-isptarijiet lokali. Ras għala ras din iż-żieda fil-każijiet tpoġġi lil Malta f'sitwazzjoni qar minn pajjiżi bħal Italja, Stati Uniti, Brażil, Renju Unit u Spanja. Il-COVID contact tracing qed idum 9 ijiem, din ħaġa tinkwetak. Tinkwetak illi id-dejta ras għal ras ta' każi ġodda Malta qiegħda fl-ogħla postijiet. Meta kien qegħdin ikkumparati ma' pajjiżi oħra fid-dinja. Personalment ma nafx noqgħod fuq dak li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa. Jekk tissegwi l-aħbarijiet, tissib din l-istatistika regolari u aġġornata kuljum. Jekk tara d-dejta internazzjonali ser tibda tara pajjiżi differenti b'sitwazzjonijiet differenti. F'kull pajjiż għandek il-varjant li qed jolqod mod differenti u dak japplikaw kollha l-pajjiżna. Affaċċat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo ikkonferma illi qatt m'għandux strateġija għas-sajf li ġej. Ġimagħtejn ilu qed li l-ftit tal-jiem oħra se titħabbar l-istrateġija tat-turiżmu għal dan is-sajf. Ħabret? Għadha ma tħabbrix qegħdin naħdmu fuqha u qed niffinalizzawha. Grazzi bundu. It-tnejn l-iskejjel reġgħu għalqu b'mod fiżiku u qalbu s-sistema għal talim online. L-umorna online u Ġifieri m'hemm l-ebda problema, hemm pjan set m'hemm l-ebda problema. Il-pjan qiegħed hemmhekk ovvjament. Beda jiġi implementat, issa ovvjament kollox perfett ma jistax ikollok issa skont jekk inqalawx diffikultajiet eċċetera, wieħed ikun jista' jiġġusta. Bil-Ministru Justin Caruana ma teskludix illi dan l-eluq jiġi estis wara l-11 ta' April. Sakemm ikolli il-pariri tas-saħħa li jgħidu li żomm l-iskejjel miftuħin iżommhom miftuħin. Once li jkolli pariri mod ieħor naġixxi skont il-pariri li jagħtuni. Francesco Catania, Net News.